L-Isptar Monte Carmeli bħalissa għaddej minn sitwazzjoni diffiċli ta' infestazzjoni ta' ġrieden u firien f'diversi bnadi tiegħu. Infermiera li tkellmu magħna kif ukoll raba ta' pazjenti rikoverati fl-Isptar Monte Carmeli spjegaw kif il-firien b'daqs taqtates deru jiġru fil-btieħi tal-isptar instemaw jiġru minn ġo suffett u saħansitra ħirġa bil-gżuz mill-katusi. Impjegati tal-isptar imwerwra wara li spiċċaw jaffaċċaw dawn il-ġrieden spjegawna kif kellhom inaħħu anke ġrieden mejta mill-kċina fejn iżommu l-ikel tagħhom. Spjegawna wkoll li wħud qed ikollhom jissapportu l-bżonnijiet tagħhom għax huma mbeżza li jitla xi ġurdien mid-dranaġġ waqt li jkunu qed jużaw il-kmamar tal-banju. Net News jinsab informat li dwar din is-sitwazzjoni saru diversi rapporti informali u li meta l-impjegati tkellmu mal-amministrazzjoni kellhom konferma li l-katusi tal-isptar huma mimlija ġrieden. Għalkemm l-isptar huwa mdawwar mill-għeliqi fejn bla dubju wieħed jistenna li jsib il-ġrieden u l-firien dawn żgur mhux posthom jiġru fl-isptar. Fil-fatt is-sitwazzjoni qed tqajjem tħassib serju għas-saħħa tal-impjegati, viżitaturi u l-pazjenti inkluż tfal rikoverati f'dan l-isptar. Dan għaliex huwa fatt magħruf li l-pazjenti miżmuma f'dan l-isptar huma persuni vulnerabbli li f'xi każi mhux kapaċi jikkomunikaw, sitwazzjoni li tfisser li jekk alla ħares qatt xi ħadd minnhom jingidem minn xi ġurdien ma jkunx possibbli li jingħata kura immedjata. Dan l-istazzjon bat mistoqsijiet lill-Ministeru tas-Saħħa kif ukoll il-Kap Eżekuttiv tal-Isptar Monte Carmeli Stephen Sultana. Staqsejna fost oħrajn meta sar l-ewwel rapport dwar din is-sitwazzjoni u kemm saru rapporti minn dak iż-żmien kif ukoll x'azzjoni ttieħdet biex is-saħħa tal-impjegati u l-pazjenti titħares. Sissa u minkejja din is-sitwazzjoni inkwetanti l-awtoritajiet injoraw il-mistoqsijiet tagħna u għadna bla tweġiba.